Nsellimlek Padri Ivan Bonġu. u grazzi tal-li għal darbohra l-qajt l-istadina tagħna. Bil-qalb kollha. Illum il-qajtu hawnhekk f'din qegħdin propju f'Bitħa ċentrali li għandkom fil-kunvent propju fil-parroċċa tal-Balluta. Parroċċa oħra li għandkom iddedikata naturalment tal-Madonna tal-Karmnu. L-aħħar li tkellimna kien hemm magħna wkoll il-provinċjal Patri Joe Saliba. U hekk wettulna aktar fuq il-karizma, fuq l-Ordni Karmelitan, illum se nidħlu aktar fil-karizma. Fuq ix, liema aspett tal-ħajja Karmelitana se tkellimna llum? Biex nirrikapitula ftit, speċi l-aħħar darba kif qed inti tkellimna fuq il-karizma u għedna li karizma hija don li l-Ispirtu Santu jagħti lil persuna jew grupp ta' persuni sabiex permezz ta' dak id-don jagħtu semhom għall-bini tal-Knisja, jkunu għas-servizz tal-Knisja. Ekku għedna li l-karizma Karmelitana tikkonsisti fis-sejħa għal kontemplazzjoni, ġifieri tfittxija tal-wiċċ ta' Alla, l-għaqda ma' Alla, u li bħala Karmelitani li l-Alla nfittxuh l-ewwel nett permezz tal-ħajja ta' talb li hu l-bib tal-kontemplazzjoni, nfittxuh ukoll flimkien f'komunità billi ngħixu ħajja fraterna flimkien taħt saqaf wieħed, u wkoll nfittxuh fil-wiċċ tan-nies. Sewa allura aħna ngħixu wkoll f'nofs il-Knisja, f'nofs il-poplu ta' Alla li aħna nfittxu li naqdu kun ngħinuh ukoll biex ifittex il-wiċċ ta' Alla. Issa llum nixtieq li nifokaw aktar fuq id-dimensjoni Marjana tal-karizma Karmelitana li aħna bħala parti mill-karizma tagħna Karmelitana għandna żewġ modelli, tnejn modelli bibliċi li huma importanti ħafna lina, Marija, Ġesu, u l-profeta Elija, però fuq il-profeta Elija nistgħu niddedikaw sessjoni oħra darb'oħra xi merita sessjoni sħiħa. Jekk Alla jrid, ċertament. U allura l-mistoqsija tiġi waħedha kif bdiet din ir-rabta ta' Marija mal-Karmelitani? Rabta tal-ordni tagħna ma' Marija tmur lura l-bidu tal-ordni madwar 800 sena ilu, madwar l-1200 fuq l-Olja tal-Karmelu fl-Art Imqazza. Ekku li rridu ngħidu tajjeb li ma kienx xi ħaġa li ġiet mix-xejn jew li bvintajnija aħna, mhux vera ma hija xi ħaġa li l-Karmelu irċiva mill-Knisja, però għamilha tiegħu ekku kompla jiżviluppaw jtiegħu wkoll il-laqta tiegħu, il-laqta oriġinali tiegħu. Tajjeb ngħidu li fil-Medjuevu isu kellna ċertu awmien ta' kuxjenza Marjana, donna żdiedet il-manifestazzjoni ta' devozzjoni u ta' mħabba lejn Marija fil-Medjuevu. L-ewwel nett biżżejjed ngħidu li fl-ambjenti monastiċi sewwa Marija kienet meqjusa bħala garanzija ta' tiġdid, mudell ta' tiġdid, mudell ta' riforma. Allura nsibu fil-monasteri, fil-komunitajiet monastiċi nsibu ħafna espressjonijiet ta' devozzjoni Marjana. U bħala eżempju biżżejjed insemmu żewġ ordnijiet iktar antiki mill-Karmelitani, pereżempju ċisterċensi li huma riforma benedettina li għandhom devozzjoni kbira lejn il-Madonna, biżżejjed insemmu lil San Bernard li kien propju monaku ċisterċens. U anki l-eremiti Kartużjani. Per eżempju, il-monasteri ta' dawn iż-żewġ ordnijiet ħafna drabi nsibuhom iddedikati lil Madonna. Tajjeb, da biex ngħidu daqsxejn mill-liema kuntest nibtu l-Karmelitani, tajjeb, u minn fejn ġiet mhux vera din id-devozzjoni. Irridu ngħidu wkoll li fil-Medjuevu insibu riskoperta tal-umanità ta' Ġesu. Mhux ma kienx preżenti qabel fl-ewwel 1000 sena ta' storja ta' Knisja, imma fil-Medjuevu issaħħaħ dal-interess fil-fatt li Ġesu u bniedem ukoll, Alla u bniedem. Tajjeb, allura insibu iktar attenzjoni għall-umanità ta' Ġesu. Biżgħet insemmu pereżempju il-San Franġisk. San Franġisk naraw l-aċċentwazzjoni tal-umanità ta' Ġesu. Allura d-devozzjoni lejn il-passjoni tiegħu, lejn il-pjagi tiegħu, anki lejn it-tfulija tiegħu, it-twelid, mhux vera l-infanzja ta' Ġesu, it-tfulija ta' Ġesu. U naturalment fejn Ġesu kemm tfajjel u anki batu fuq il-Kalvarju nsibu lill-Madonna. Li bentalla li sar bniedem, sar uman permezz ta' Marija. Ħaġa oħra li jenet dan il-qawmien ta' kuxjenza Marjana fil-Knisja fil-Medjuevu kienu l-pellegrinaġġi lejn l-Art Imqazza, dawk li aħna nsejħulhom il-Kruċjati. Ġifieri kellek dal-moviment ta' ħafna insara li mill-Ewropa kienu jmorru fi vjaġġ diffiċli, tajjeb, pellegrinaġġ lejn l-Art Imqazza u hemmhekk qed jaraw bejnihom il-postijiet fejn għexu Ġesu u Marija u dal-kuntatt dirett hekk fiżiku kważi
mar-realtà, mal-kuntest ġeografiku fejn Ġesu, naturalment serva biex iħeġġeġ aktar kemm l-attenzjoni lejn l-umanità ta' Ġesu u anki id-devozzjoni lejn Ommu Marija li għexet ukoll f'dak il-post. Bħala Karmelitani, kif tħarsu lejn Marija? Ħaġa li xtaqt inżid hekk ma li kont qed ngħid li r-rabta tagħna ma' Marija bdiet għaliex ġi naturali li f'dal kuntest kollu li konna qed insemmu l-ewwel knisja tagħhom il-Karmelitani fuq l-Olja tal-Karmelu ddedikaw lill-Madonna, ġifier ir-rabta ġejja minn hemm. Tajjeb. Tantu hekk li anki l-isem uffiċjali tal-ordni għalkemm fil-qosor nissejħu Karmelitani, però l-isem sħiħ tagħna huwa l-aħwa tal-Imqazza Verġni Marija tal-Olja tal-Karmelu. Dan l-isem ġie propju mid-dedikazzjoni tal-ewwel kappella tagħna f'nofs il-kmamar tal-ewwel patrijiet tajjeb lill-Madonna. Fakkarni l-mistoqsija? Kif tħarsu lejn Marija bħala Karmelitani? Mhux la kemm wieħed hekk jagħmel sintesi ta' 800 sena ta' żvilupp, però se nsemmi daqsxejn tajjeb l-iktar elementi importanti. Tajjeb. Bażikament il-Karmelitani jħarsu lejn Marija bħala patruna, oħt u mudell. Kridu niġibru ferba kelmiet. Patruna, oħt u mudell. U ħanejd xi ħaġa żgħira fuq kull wieħed minn dawn l-elementi. L-idea ta' patruna hija marbuta ma' żewġ affarijiet. L-ewwel nett mill-ġdid mal-kuntest storiku. Qegħdin hawnhekk fi żmien il-feudaliżmu fil-Medjuevu, ġifieri fejn inti fil-Medjuevu sistema feudali kienet sistema fejn kull territorju għandek territorju li appartieni lil sit. U kull mem dak it-territorju huwa ta' dak is-sit, bin-nies b'kollox. Tajjeb. U n-nies li jgħixu f'dak it-territorju kienu jidħlu f'patt mas-sit. Tajjeb. Is-sit kien jobbliga ruħu li jħarishom. Tajjeb. F'każ ta' periklu, f'każ ta' gwerra, eċetera. Tajjeb. U n-nies li jgħixu fit-territorju jintrabtu ma' dan is-sit li jaħdmu għalih, jaħdmulu l-liqi, sewwajtuh parti mill-frott tal-liqi, tajjeb. U f'każ ta' gwerra immorru jiġġieldu miegħu, jiġġieldu għalih ukoll, tajjeb. Allura għandek din ir-rabta, ġifieri min jgħix fit-territorju huwa tas-sit, jappartieni għas-sit, ħajtu ddedikata b'kull mandu lis-sit tiegħu. Il-Karmelitani jgħixu din l-istess realtà, tajjeb, frabta ma' Ġesu, tajjeb, kienu fl-Art Imqazza, l-Art Imqazza hija t-territorju ta' Ġesu, Ġesu s-sit ta' dan it-territorju li kisbu b'demmu stess, billi xerret demmu stess, u allura huma ingħataw lil dan is-sit b'dan il-mod, b'din it-totalità, taw ħajjithom kollha lis-sit. Issa kull sit kien ikollu wkoll is-sitt, is-sinjura tiegħu, tajjeb, is-sinjura tal-post allura, għandek is-sinjur tal-post tat-territorju u s-sinjura, tajjeb. F'dan il-każ fl-Art Imqazza l-insara u anki l-Karmelitani kienu jħarsu lejn Marija bħala s-sinjura ta' dan is-sit u allura s-sinjura tal-post għalhekk ukoll iddedikaw il-kappella lil Madonna tajjeb bħala rikonoxximent qed jirrikonoxxu ġifieri li Marija hija s-sitt tal-post. Huma qegħdin jgħixu fit-territorju tagħha u allura huma totalment mogħtija lilha, iddedikati lilha, marbutin tajjeb li jservuha u jingħataw lilha. Min-naħa tagħha hi bħala s-sitt tobbliga ruħha li tħarishom, li tipproteġihom. Allura l-idea ta' patruna, tajjeb dik li tħares. L-idea ta' oħt. L-idea ta' oħt ġejja mill-fatt. Żviluppat iktar tard, tajjeb, fil-Karmelu. Aħna fir-regola, fid-daħla tar-regola, għandna li kull wieħed għandu jgħix fedeltà lejn Ġesu u jaqdih fedelment b'qalb safja u kuxjenza tajba. Tajjeb. Allura il-valur tal-qalb safja, il-valur tas-safa minħabba dan insibu fid-daħla tar-regola, huwa xi ħaġa importanti ħafna lina l-Karmelitani. Issa naturalment hekk hemm xi ħadd ta' qalb safja, din hija Marija. Tajjeb. Allura l-Karmelitani iħarsu lejhom infushom bħala dawk li msejħin għas-safa għall-verġinità, Marija hija dan ix-xempju tal-verġinità. U b'xi mod din is-sejħa l-verġinità tqarribhom lejn xulxin lil Marija u l-Karmelitani u tagħmilhom aħwa. Ara f'dan is-sens Marija hija l-ewwel membru tal-komunità, il-membru l-aktar prominenti u eminenti tal-Fraternità Karmelitana. Tantu hekk li daħlet anki l-użanza fost il-Karmelitani lil Marija fi xbijat tagħha libsu anki bit-tonka Karmelitana bl-istess uniformi tagħna biex ngħidu hekk, bl-istess libsa tagħna, bħal speċi rridu ngħidu li Marija hija waħda minnha.
Tajjeb, Marija hija waħda minnha. Minn hemm, meta ngħidu safa nixtieq nispeċifika, ma nifhmux biss nuqqas ta' rapporti sesswali biss, mhux qed nifhmu hekk biss, tajjeb, imma safa u verġinità fih dan il-Karmelu tfisser l-offerta ta' qalb sħiħa lill-Alla, ġifieri qalb li mhix maqsuma bejn Alla u affarijiet oħra, tajjeb, mhux qalb maqsuma fiha nfisha, miġbuda lejn Alla u fl-istess kien miġbuda lej forsi persuni jew lej il-ġid tad-dinja jew lej il-poter, lemma hija qalb kollha kemm hi mogħtija lill-Alla mingħajr ma hi maqsuma b'biċċiet, mingħajr ma hi miġbuda l-emmulaw dak li nefhmu b'safa. Fil-Karmelitani aħna, ċewwa il-Karmelitani f'Marija naraw xempju mill-aqwa ta' din il-qalb sħiħa mogħtija lill-Alla, safa f'dan is-sens. U allura Marija bħala ma nafx meta semmejthom isni nara parallelizmu bejhom u patruna hemm overlapping jew hemm overlapping, eżatt. Fil-fatt sewwa Marija hija patruna inkwantu jom Ġesu, għaliex jom Ġesu. Jom Ġesu li hu l-patrun, is-sit tagħna, dak li lilu aħna nagħtu ħajjitna. Mela Marija jom Ġesu, tajjeb, għax jom Ġesu il-patruna tagħna, u per estensjoni għax jom Ġesu jomna wkoll. Tajjeb. Inkwantu aħna membri tal-ġisem ta' Ġesu, inkwantu aħna bil-mamudija tagħna inseriti f'Ġesu mlaqmin f'Ġesu sirna membri tal-ġisem tiegħu, Marija ilhom li nislet dan il-ġisem u tagħtu l-ħajja, tajjeb aħna membri ta' dan il-ġisem mela allura hija omna wkoll. U għandna x-xena ta' San Ġwan waqt li Ġesu jinsab fuq is-salib, mhux vera, jafda lid-dixxiplu l-maħbub taħt il-ħarsin ta' Ommu Marija u lil Marija mhux veru jgħidilha hawn hu ibnek, tajjeb. Fatti huwa l-Vanġelu affiljat mal-festi liturġiċi u xek tal-Madonna tal-Karmnu. Tajjeb, ġifieri l-idea ta' Marija bħala Omm hija marbuta mat-titlu ta' patruna. U Marija modell, donna tiġborda kollha f'daqqa. L-użu tat-terminu tal-kelma modell insibu għal aktar mill-Konċilju Vatikan it-tieni law, mhux ma kienx ta' qabel, daw l-elementi li semmejt, insibuhom kontinwament matul l-istorja tal-ordni, ma naturalment f'ċerti epoki xi elementi jiġu enfasizzati iktar. Hekk mill-Konċilju Vatikan it-tieni law inħarsu nisħu aktar fuq l-idea ta' Marija bħala modell, ġifieri Marija bħala eżempju ta' kif ngħixu bħala Karmelitani, tajjeb, eżempju model perfett. Il-Karmelitana perfetta Marija, tajjeb, hija dik li tgħix il-kontemplazzjoni, l-għaqda ma' Alla, l-intimità ma' Alla, hija l-mara li titlob, hija l-mara li tgħix f'nofs ħuta, fl-atti tal-Apostli narawha fiċ-ċenaklu mad-dixxipli, nofs id-dixxipli tistenna l-miġja tal-Ispirtu Santu. Hija l-mara anki li taqsam l-istess xorti mal-poplu tagħha, il-poplu fqir, il-poplu ta' ludi oppress taħt ir-Rumani u Marija hija fqira mal-fqar. Tajjeb taqsam magħhom l-istess xorti tagħhom, Marija preżenti anki mal-poplu tagħha f'nofs il-poplu tagħha. Allura llum inħarsu anki lejn Marija bħala mudelli jispirana anki fl-impenn soċjali tagħna, ġifieri fil-preżenza tagħna mal-foqra, fil-waqfin tagħna mal-batuti ma' dawk li huma mwarbin, naraw anki mudell f'dan is-sens. Karatteristika oħra tad-devozzjoni Karmelitana hija l-labtu. Issa l-labtu mhux biss dak il-labtu li jintlibes mit-terzjarji jew mill-lajk, dak il-labtu li jiddendel monqok jew forsi quddiem wara kif nafuh. Imma fil-libsa tagħkom ukoll għandkom dak li jgħidulu l-labtu. Forsi mhux kulħadd jagħmel dil-konnessjoni huwa dik il-parti twila li tinżel fuq il-libsa. U x'hekk. Ta' il-labtu oriġinarjament huwa dan, tajjeb li huwa parti mill-libsa ta' diversi ordnijiet reliġjużi. Allura kont se ngħidlek ittina t-tifsira tiegħu bħal speċi. Hekk nistgħu ngħidu mill-bidu ġifieri l-libsa Karmelitana, l-libsa li libesina ġifieri, l-ordni dejjem ħares li bħala il-libsa ta' Marija, l-uniformi ta' Marija, tajjeb. Il-Karmelitan qisu l-kavallier ta' Marija, tajjeb kif kont ngħidu l-influenza tal-feudalizmu fil-bidu li jilbes il-kuluri tajjeb tas-sitt tiegħu, mhux vera tal-patruna tiegħu, il-Madonna. Minħabba fekk il-libsa Karmelitana bdejna nħarsu lejha bħala sinjal tal-protezzjoni ta' Marija, tajjeb. Biżmien ġara li speċjalment meta mill-Olja tal-Karmelu ġejna lura lejn l-Ewropa u bdejna ninfirxu nwaqfu l-kunventi tagħna
diversi nħawi u bliet tal-Ewropa. Kien hemm diversi lajċi, ġifieri nies normali, nies li jgħixu fil-postijiet fejn konna fl-bliet, li talbu li b'xi mod jieħdu sem mill-ġid spiritwali tal-Ordni Karmelitan. U bħala sinjal ta' appartenenza, ta' affiljazzjoni, ta' aggregazzjoni, l-Ordni beda jagħti lil-lajċi parti mill-libsa tiegħu. Bħala sinjal estern tal-appartenenza tal-lajk għall-Ordni ta' Marija. U l-parti li l-Ordni il-parti mill-libsa li l-Ordni tal-lajċi kienet propju il-labtu. Pero naturalment forma imċekna, mqasra. Konsens, kien jintlibes l-istess. Żgħira, biċċa tintlibes quddiem u biċċa tintlibes wara, tajjeb. X'inhu s-sinifikat tal-labtu? Għax faċli wieħed iħares lejh bħala xi ħaġa issu lucky charm biex tbiegħed minnha jinnaf l-isfortuna, x-xorti ħażina jew xi magħmul, ma mhux il-każ, il-labtu mhuwiex hekk. Tajjeb, huwa sempliċement huwa sinjal estern li fakkarna fil-protezzjoni ta' Marija, li fakkarna fl-impenn tagħna li nikkonsagraw ruħna lilha, li nafdaw ruħna lilha, li fakkarna fl-impenn li nilbsu lil Ġesu li wara kollox u l-impenn tal-Mamudija. Ġifieri l-labtu b'xi mod ifakkarna wkoll fil-libsa tal-Mamudija, l-libsa li rċevejna fil-Mamudija li tfisser li tilbes lil Kristu. U jfakkarna wkoll li nilbsu lil Marija stess, tajjeb nilbsu l-virtujiet ta' Marija. Nistgħu niġbru fil-qosor tilbes il-labtu jfisser tilbes il-Marija u tgħix kontinwament taħt il-ħarsien u l-protezzjoni tagħha. U allura flimkien mal-labtu, x'espressjonijiet oħra nsibu ta' devozzjoni lejn il-Madonna propju fil-Karmelu? Matul is-seklu l-Ordni kellu ħafna espressjonijiet ta' devozzjoni Marjana. Ħafna minnhom kienu jeżistu anki fil-Knisja in ġenerali, però l-Ordni l-istess kif qed qabel għamilhom tiegħu tajjeb u tom il-laqta tiegħu u kompla jiżviluppahom. L-ewwel nett irridu nsemmu il-festa patronali tal-Ordni, tajjeb tas-16 ta' Lulju, ġifieri t-tifkira solenni tal-Madonna tal-Karmlu. Dik hija ġurnata ħafna l-qalbna bħala Karmelitani li fija niċċelebraw dak kollu li l-Madonna għamlet magħna. Malta biss dik id-data jew lejja fl-Ordni kollu. Hija l-ikbar festa tal-Ordni. 16 ta' Lulju hija tifkira solenni madwar l-Ordni kollu. Kemm aħna kif ukoll ir-riforma Karmelitana Skalza jew Tereżjana flimkien dakinhar niċċelebraw it-titular tal-Ordni tagħna li l-Madonna tal-Karmlu. U dik il-ġurnata aħna niċċelebraw bħala ringrazzjament tal dak kollu li l-Madonna għamlet mal-Ordni, għaliex l-Ordni għadda minn żminijiet diffiċli sa mill-bidu tiegħu u l-Ordni rrealizza u dejjem fehem li issupera dawk id-diffikultajiet bis-saħħa tal-interċessjoni u l-protezzjoni tal-Madonna tal-Karmlu. Fil-festa ta' 16 ta' Lulju niċċelebraw dak kollu li Marija għalina, niċċelebraw bħala patruna, bħala om, bħala oħt, bħala mudell, dak kollu li semmejna. Devozzjoni oħra lejn il-Madonna tal-Karmlu hija huma t-tifkiriet li nagħmlu ta' kull ġimgħa is-Sibt u l-Erba'. It-tifkira ta' Sittna Marija f'jum is-Sibt tista' ssir fil-Knies kollha, mill-Knisja kollha. Però aħna l-Karmelitani kważi hija fil-Knisja hija libera, però għalina hija kważi obbligatorja biex ngħidlek, ġifieri kull komunità Karmelitana nhar ta' Sibt tiċċelebra it-tifkira tal-Madonna kemm fil-Qudiesa, naturalment meta l-liturġija tippermetti, u anki fil-liturġija tas-Sijat fit-talb tal-Brevjar. Mbagħad f'xi provinċji tal-Ordni, b'mod speċjali l-Italja u Malta, niċċelebraw it-tifkira tal-Madonna anki nhar ta' Erba', meta ma jkunx hemm festi oħra u barra r-Randan u kull meta l-liturġija tippermetti. Nhar ta' Erba' nqazzu l-Qudiesa tal-Madonna tal-Karmlu u anki nistiednu lid-devoti tal-Madonna tal-Karmlu biex jiċċelebraw din il-ġurnata magħna. Dan huwa mod kif aħna nżommu ħajja l-awareness tal-preżenza ta' Marija fil-komunitajiet tagħna u niċċelebraw il-preżenza ta' Marija. Mhux qed titkellem għal dawk l-erbat, 6 jew 8 erbat li hemm, aħna ngħidulhom l-erbat tal-Karmlu ġifieri, l-erbat l-oħra kollha ta' matul is-sena. Kull nhar ta' Erba' nagħmlu t-tifkira tal-Madonna tal-Karmlu, però mbagħad wara l-għid fis-seberbat ta' wara l-għid din it-tifkira devozzjonali ta' nhar Erba' niċċelebrawha b'aktar solennità. U tista' tgħid fil-knejjes kollha tagħna fil-Qudiesa ta' filgħaxija ikun hemm anki ħsieb fuq il-Madonna. Oriġinarjament f'daw l-erbat il-ħsieb kien ikun dwar il-ferħat tal-Madonna, bħal hemm is-seba' duluri tal-Madonna. Teżisti d-devozzjoni tas-seba' ferħat tal-Madonna, hija devozzjoni antika ħafna
Bdiet qabel ma beda jeżisti l-Ordni Karmelitan fil-Medjuevu, fil-Knisja. Tajjeb, l-Ordni kull devozzjoni Marjana kien jagħmilha tiegħu bħala Ordni Marjan, però biż-żmien speċjalment mis-seklu 16 law, il-pritka tal-erbat tal-udjenza, kif insejħulu aħna l-erbat tal-udjenza tal-Madonna tal-Karmnu, ma baqax tifoka biss fuq il-ferħat ta' Marija imma anke fuq ir-rabta tal-Ordni mal-Madonna. Allura ħafna drabi b'dawn il-pritki il-predikatur beda jitkellem ukoll fuq il-labtu, pereżempju, fuq ir-rabta tal-Ordni ma' Marija, fuq l-elementi ta' devozzjoni karmelitana lejn Marija. Kważi forma ta' katekezi fuq. Forma ta' katekezi Marija u l-Karmelu. Dawn is-seba' ġimgħat tal-għid. L-ewwel semmejt qabel ma nagħlqu, l-ewwel semmejt illi f'ħafna miġbijat tal-Madonna bħala tal-Karmlu taħt it-titlu tal-Karmelu nsibuha bit-tonka jew bil-libsa ġieli. Jidhirli li f'kull ġbija jinsibuha wkoll bil-bambin. Kemm importanti ġifieri jekk iġbija tal-bambin mal-Madonna? Kollox idur mal-fatt li Marija hija Ġesu, mal-fatt li Marija hija Alla. Beċi aħna il-Karmelitani l-ewwel mamlu meta nġabru l-ewwel darba fuq l-Olja tal-Karmelu taw ħajjithom lil Ġesu. Però ma mhux mandunaw li ma ġembu hemm Marija. Marija d-disċiplu perfett ta' Ġesu, tajjeb. Marija li segwitu l-aktar mill-qrib, tajjeb. Ġesu għenna niskopru lil Marija u Marija naraw fija dik li tatina lil Ġesu. Qed insaqsilek għaliex anke reċentement hekk smajt xi ħadd jitkellem u jgħid bħal speċi ħafna drabi għandna ħafna devozzjonijiet lejn qaddisin inkluż lejn il-qaddisa l-kbira biex ngħid hekk il-Madonna. Ma dawn id-devozzjonijiet mhux bil-fors dejjem iwasluna għand Ġesu, speċi dil ħaġa waħda ta' Marija. Eżatt, id-devozzjonijiet qegħdin hemm tajjeb biex ifakruna fil-valur l-aktar importanti u essenzjali li huwa li nimxu wara Ġesu u ngħixu l-Evanġelju. Billi aħna umani però għandna bżonn dawn is-sinjali u festi u tifkiriet li minn żmien għal żmien ifakruna f'dan l-impentana li nimxu wara Ġesu, li ngħixu l-Evanġelju. U allura Fader Ivan, dan kollu li tkellimna, dan ifisser allura li l-Madonna tippreferikom aktar minn ħadd ieħor? Assolutament le, laqas xejn tajjeb. Kull ordni għandu karizma, però dan ma jfissirx li dik il-karizma hija monopolju ta' dak l-ordni jew moviment partikolari fi dan il-Knisja. Ħanġib eżempju. Il-Franġiskani huma msejħin huma l-aħwa żgħar, frati minori, msejħin biex jgħixu biex ikunu xkejknin u biex jgħixu l-faqar. Ma jfissirx li l-faqar u ċ-ċokon imma huwa monopolju tal-Franġiskani biss. Jew inkella d-Dominikani għandhom il-karizma tal-predikazzjoni, ma jfissirx li jistgħu jippritkaw huma biss, jew l-predikazzjoni hija monopolju tagħhom. Però kull ordni jew moviment fih dan il-Knisja msejjaħ biex jaċċentwa xi ħaġa partikolari, xi valur evanġeliku partikolari biex ifakkar lill-Knisja kollha fl-importanza ta' dak il-valur. Tajjeb, jekk id-Dominikan irċieva l-karizma tal-predikazzjoni dan biex ifakkar lill-insara kollha tajjeb, fl-impenn tagħhom li xandru l-Evanġelju. Jekk San Franġisk irċieva l-karizma tal-minorità taċ-ċokon u tal-faqar, dan biex ikun sinjal għall-Knisja kollha, għall-insara kollha tal-valur tal-faqar li niddependu minn Alla. Il-Karmelu irċieva b'mod partikolari il-karizma tal-imħabba lejn il-Madonna, però ma jfissirx li l-Madonna jtiegħu biss jew li l-Madonna tippreferih. Le, ma il-Karmelu msejjaħ biex ikun sinjal tal-preżenza ta' Marija fost id-disċipli kollha, tal-protezzjoni ta' Marija fuq id-disċipli kollha, tajjeb, u il-Karmelu huwa msejjaħ biex ikun sinjal tal-valur ta' Marija għal kull nisrani. Il-Karmelitan qiegħed hemm biex kull nisrani li ħares leħ jinduna kemm importanti li Marija tkun preżenti fil-ħajja tiegħu. Wieħed mill-kittiba ewlenin tal-Knisja jekk min isser żball kien Oriġene kien jgħid li ma jistax ikollok lil Alla b'missierek jekk ma jkollokx il-Marija bħala ommok. Tajjeb, u s-sejħa tal-Karmelitan hija jfakkar lil kull nisrani li ma jistax ikollu lil Marija bħala ommu, ċewe ma jistax ikollu lil Alla bħala missieru jekk ma jkollux lil Marija bħala ommu. Patri Ivan, grazzi ħafna. Grazzi lilek. Thank you.